Ċifri xokkanti pubblikati din il-ġimgħa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li mal-50,000 persuna f'pajjiżna qed iħossuhom li huma imċaħdin minn affarijiet bażiċi kemm bżonnijiet materjali kif ukoll dawk soċjali. L-istħarriġ tal-NSO wera li fl-2022 l-att ta' persuni li jgħixu f'familji li huma mċaħdin minn affarijiet bażiċi b'mod sever kien ilaħħaq il-25,370 persuna, filwaqt li l-att ta' persuni f'familji li għandhom nuqqasijiet materjali u soċjali kienu madwar 49,300 persuna. Dan il-kejl huwa bbażat fuq lista ta' 13 nefqa jew spejjeż illi jinqalgħu b'mod regolari, fosthom il-konsum tal-laħam tiġġiġ jew ħut kull jumejn, konnessjoni tal-internet, flus biex issaħħan id-dar u li jkollok żewġ pari żraben. U min ikollu 5 elementi minn din il-lista li ma jaffordjax nefqalhom, allura għal fini tal-istatistika ikun meqjus bħala persuna li qed jiċċaħħad mill-bżonnijiet bażiċi. Fl-2022 ħareġ li 171,000 persuna kienu qed jgħixu f'familji li ma jistgħux jaffordjaw li jħallsu għal btala ta' ġimgħa lil hinn minn darhom. Dan filwaqt li 78,700 persuna jgħixu f'familja li ma jistgħux jaffordjaw li jaffaċċjaw spejjeż ta' 770 euro u aktar bla mistenni. L-NSO tefa' dawl fuq il-fatt li l-aktar problemi li kienu qegħdin iġarbu n-nies b'rabta ma' fejn joqogħdu kienu it-tniġġis, il-ġmied u problemi oħra ambjentali, kif ukoll l-istorbju mill-ġirien jew l-istorbju mit-triq.